Sakemm ħareġ l-eżitu tal-inkjesta maġisterjali dwar il-mowt ta' Stephen Manjon li miet fl-emerġenza fl-aħħar tax-xahar li għadda kien hemm bosta allegazzjonijiet u akkużi mingħajr bażi li saru minn esponenti tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Dan sar mill-ewwel wara li tħabbret il-mowt ta' Manjon bil-Partit Nazzjonalista jagħmel sansitra konferenza l-aħbarijiet li ġiet indirizzata mid-deputati Adrian Delija u Ian Vassallo Ħaġi. Mingħajr ma kienu għadhom ħarġu l-fatti kollha, l-eks kap nazzjonalista spara affarijiet li ma kinux minnhom, inkluż meta qal li Manjon tħalla jistenna għal sigħat twal, iżda l-inkjesta maġisterjali sabet kompletament mod ieħor. Delija kien għalhekk. U minkejja illi suppost da ingħata l-għajnuna minnu fih, minkejja li suppost ġi trattat b'emerġenza, da tħalla jistenna għal sigħat. Bil-konsegwenza traġika illi tilef ħajtu. Anke jekk il-fatti juru mod ieħor Delija qal il-Partit Nazzjonalista ma jużax is-settur tas-saħħa għal skopijiet partiġjani. Il-Partit Nazzjonalista minn dejjem qal li s-settur tas-saħħa mhuwiex ballun politiku. Fil-verità kif anke qalet il-familja tal-istess Stephen Manjon dakinhar li tilef ħajtu, il-Partit Nazzjonalista rikeb anke fuq akkużi foloz b'kundanna anke mill-inkjesta li saret mill-Maġistrat Joe Mifsud. Minbarra hekk l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li rrikorra għal fuq il-medja soċjali sansitra iddikjara li issa qed toqtluna għax ma jimpurtakomx waqt li ddikjara li Manjon kien inqatel mill-gvern li hu kattiv. Dan minbarra li profil fals fuq il-medja soċjali taħt l-isem ta' Manuel De Bono li issa jinsab taħt investigazzjoni tal-Pulizija allega fatti li kienu skorretti wara li ħareġ l-eżitu tal-inkjesta maġisterjali li sabet li l-ebda ħaddiem tas-saħħa ma naqas minn dmirietu. Kienu bosta minnhom inkluż tobba u infermieri li esprimew l-għada brabta ma' dawn l-attakki pubbliċi fuqhom. Fost dawk li reaġixxew kien hemm it-tabib Luke Zammit li jaħdem fid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Stqar li għalih u l-kollegi li jaħdmu fid-dipartiment ma kienx faċli jaqraw dak li beda jinkiteb u jitqal fuqhom u qal li jażel li jibqa' kwiet b'rispett lejn qraba għax ma kienx jaf il-fatti kollha. Iżda insista li wara li ġiet ippubblikata l-inkjesta dawk li tkellmu dakinhar ma tkellmux issa. It-tabib tal-emerġenza għamilha ċara li huma għodda iridu u mhux edowwa u waqt li sostna li xogħolhom jaf ikun kattiv fin-natura tiegħu insista li ma kienx ħaqhom aktar kattiverja. Infermiera li wkoll taħdem fl-Isptar Mater Dei sostniet kif il-ħaddiema tas-saħħa ġew ittrattati ħażin minn dawk li qabdu u vvintaw fuqhom. Isostniet li dawk li kummentaw kmieni issa għandhom jitolbu apoloġija. F'konferenza l-aħbarijiet it-tlieta, il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela sostna li dan l-aġir huwa blaġieħ u min rikeb fuq dan l-aġir għandu jerfa' ir-responsabilità. Mistoqsi minn One News, il-Ministru Abela għall il-Gvern u mal-ħaddiema tas-saħħa. Jiena ngħidilhom li aħna magħkom, il-Gvern magħkom, jiena nispera, nawgura li ma jinqala l-ebda ras kbira oħra li tiddeċiedi li biex tirbaħ il-punti u nwaħħlula xi medalja jiġi f'rasu li jattakka il dawn in-nies.